Il-Gvern għadu sieket għal kollox dwar il-ħsarat li għal darbohra żviluppaw fil-Power Station il-ġdida tal-BWSC f'Dallimara. Kien il-kellim ewlieni laburista Joe Mizzi li żvela kif matul il-ġimgħa li għaddiet il-magna tal-istin fl-impjant tal-BWSC żviluppat ħsarat konsegwenza tal-problemi fis-sistema tad-distribuzzjoni. Dawn il-problemi waslu biex ingħata dawl f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Fl-istess ġranet żviluppaw ukoll ħsarat oħra u korrelatati ma' sistema tal-abatement. L-Ene Malta wiġbet biss wara mistoqsijiet ta' One News fejn ikkonfermat li jeżistu ħsarat ġodda u l-parts il-ġodda ser jaslu wara l-festiv Jannar. Kien ikkonfermat ukoll li kien hemm blockage f'wieħed mis-silos tal-bicarbonate of soda li kisser waħda mill-gear wheels tal-actuator. Iżda sal-lum, il-Gvern baqa' ma tkellem xejn dwar din is-sitwazzjoni. Lanqas dwar l-ispiża li qed ikollha tidħol għaliha l-Ene Malta minħabba l-ħsarat kontinwi. Minħa tal-Gvern mhux ikolhom nebda kommenti. U din hija xi ħaġa inkwitanti. Il-Gvern għandu jispjega lill-poplu x'inhi s-sitwazzjoni wara li kien hemm dal-inkwit kollu fl-estensjoni tal-BWSC u iktar fejn jidħlu l-finanzi. Il-poplu għandu dritt ikun jaf jekk hemm xi konsegwenzi finanzjarji għax wara kollox u se jagħmel tajjeb għalihom. Meta f'Ottubru kienet żvelata l-ewwel ħsara kbira fit-turbina tal-Fwar, tant li kellha tinqalla biex tintbagħat tiswija l-Ingilterra, il-Prim Ministru kien iddikjara li l-BWSC qed tagħmel tajjeb għall-ispejjeż kollha. Iżda fl-istess żmien il-Ministru Tonio Fenech kien qal li l-Gvern irid jissottometti claim biex issir kontestazzjoni f'qorti dwar min għandu jħallas għall ħsarat.